Jonqos biss ftit ġimgħat biex tkun lesta l-fażi tal-bini fuq dar San Giuseppe f'Ajn Salem, l-ewwel dar tal-anzjani tal-Gvern f'Għawdex. Bix-xogħol ilu għaddej kważi sena, il-perit Angelo Portelli spjega kif forli tlesta l-proċess tat-taħmil beda u issa kważi tlesta x-xogħol fuq il-bini. Bniet il-ġibja taħt is-sejt biex iżżomm l-ilma, sar ix-xogħol kollu tal-pedamenti, beda x-xogħol fuq il-basement, fuq il-first floor, fuq is-second floor u issa din fuq it-third floor. Ix-xogħol qed joqrob l-aħħar tiegħu għalba fuq driveway u nirrestawraw id-dar l-antika li kien id-dar tal-Balliju kif jitlestew dawk ix-xogħlijiet il-binja tkun kompluta in a shell state. Il-perit tkellem dwar il-pass li jmiss għal din id-dar li bi kmamar b'veduti mill-isbaħ tax-Xatt l-Aħmar hija l-ewwel waħda tax-xorta tagħha f'Għawdex li se tkun dedikata għall-anzjani. Kif jitlesta x-xogħol tal-bini jibda x-xogħol tal-M&D, mechanical u electrical, u jibda x-xogħol ukoll tal-finishes, jiġifieri aperturi, madum, tikħil, seba' u amara. B'investiment ta' 6 miljun euro, id-dar tal-anzjani se tinkorpora fiha 70 kamra b'żewġ sodod f'kull waħda biex se tkun tista' tilqa' fiha mal-140 anzjan u anzjana. Mhux biss individwali, imma anki koppji biex wara ħajja sieħa flimkien anki wara li jirtiraw ikunu jistgħu jibqgħu jgħixu flimkien. Bħalissa l-koppji tagħna, il-koppji anzjani kienu qed jiġu hosted fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, nisa għalihom u irġiel għalihom. Din il-faċilità qiegħda tidrezzja dan il-fatt ukoll, jiġifieri l-koppji jistgħu jibqgħu jgħixu ma' xulxin wara li jirtiraw, mhux jinqasmu għalihom. Jien naħseb li kien hemm bżonn kienet essenzjali u ġifieri mingħajr din il-faċilità naħseb Għawdex kienet ibagħti ħafna. Kif imwiegħed fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista, dan il-proġett mistenni joħloq impjiegi ġodda fis-settur tal-kura tal-anzjani. U bil-fażi tal-bini tinsab fi stadju avvanzat sar pass eqreb biex Għawdex ikollu l-ewwel dar tal-anzjani tal-Gvern.